Bonġu tfal, għandna storja oħra għalikom illum. U tafu min ġie jżurna? Lupu Lupettu! Lupu Lupettu. Għaw ħafna kodba ta' Lupu Lupettu. Illum aħna għażilna waħda partikolari. Ħanarikom daqsxejn li ma waħda għażilna ta' Lupu Lupettu. Mela, ħanibda naddi ħandek jiena ta' mill-ewwel. U għandna dan il-ktieb ta' Lupu Lupettu. Taraw, l-istess Lupu Lupettu hija hawnhekk ħafna drabi rrepetu tara. Imma dejjem l-istess l-espressjoni ta' wiċċu? Le, xaraw. Għandna 4 stampi ta' Lupu Lupettu imma dejjem għandu espressjoni differenti. Infatti dan il-ktieb jismu Lupu Lupettu mdejjaq jew ferhan. Illum f'dan il-ktieb ħankunu qegħdin inħarsu lejn emozzjonijiet differenti. Mhuwiex suġġett daqshekk faċli, imma xorta ħanippruvaw u nispera li wkoll tieħdu gost tisimgħu din l-istorja magħna. Dan il-ktieb ġie oriġinarjament mhuwiex miktub minn awturi Maltin. Infatti, l-awturi u l-illustratriċi huma Orjen l-Allemand u Eleonore Tullier. Pero aħna għandna l-verżjoni bil-Malti grazzi għal Klera Zoppardi. U hawnhekk għandna il-qoxra ta' quddiem. Jiena ħandawwar fuq wara kif nagħmel dejjem. Ħarsetta. Biex bekk naqra l-ħarsetta. Ferhan, imdejjaq, eċitat, għajur. Lupu Lupettu jibdel il-burdata malajr wisq. U meta jkun hemm sħabu miegħu, jispiċċaw buġieħ ta' ras taqsam. Issa ġeċis. Lupu Lupettu se jitgħallem jikkalma. Imma kif se jikkontrollhom dawn l-emozzjonijiet? Ġieli intom tkunu mdejqin, irrabjati, ferħanin. Ngħaddu minn emozzjonijiet differenti aħna wkoll. Issa da Lupu Lupettu wkoll jiġrilu hekk u ħanaraw daqsxejn kif se jitgħallem jikkontrolla dawn l-emozzjonijiet tiegħu. X'nagħmlu tajt nibdew? Mela, fidejk Adrian ħatibdilna inti. Naraw daqsxejn kemm il-wiċċ differenti għandna ta' Lupu Lupettu hawnhekk, u kif qegħdin ngħidu koll qegħdin juru emozzjonijiet differenti. Ħanibda jiena. Kien hemm darba lupu li kien jgħix foresta sabiħa u kellu ħafna ħbieb. Kien jismu Lupu Lupettu. U hekk qegħdin nintroduċu ruħna mal-karattru prinċipali ta' din l-istorja, Lupu Lupettu. Fejn qedna li kien jgħix da Lupu Lupettu? Ġo foresta sabiħa, ġo foresta sabiħa flimkien mal-pup oħra ma' annimali oħrajn. Imma dan il-lupu kien jemozzjona ruħu malajr, kien jibdel il-burdata f'ħakkatajn. U filli jkun ferħan, filli rrabjat, imdejjaq jew eċitat. Araw daqsxejn kemm għandna uċuħ differenti li qed juruna l-emozzjonijiet li għaddej minnhom Lupu Lupettu. Tajjeb, ħankomplu naqraw aħna sa dan it-tant. Ġolja Len. Meta kien ikollu burdata tajba, kien ikun ferħan se jtir. Kien jisaffar, jiċċajta, jitkellem mas-siġar. Kien ikollu ħafna enerġija u idejat sbieħ. X'qed tar kif qed taraw hawnhekk, Sejjer jistati jisu x'għandu l-kopp barra fuq spallej, Hija tranquilla hawnhekk burdata tajba. Oj, Juice, tiġi miegħi nfittxu l-frifet. Ej, Lip, tridx nagħmlu l-macarons.
Meta kien burdata tajba, kien iħossu mimli enerġija, ikellem il-dak, ikellem il-liħor, joħroġ bidejat, dawk meta kien ikun burdata tajba. Imma malli li kien ħaġa tmur żmerġ. Jinnervja, jisplodi u jibgħat lil kulħadd jixxejjer. Ħarsu daqsxejn, hawnhekk tranquillu seren, burdata tajba, u wara hawnhekk f'daqqa waħda. Inbidlet il-burdata tiegħu. Għandu burdata tajba jew ħażina hawnhekk? Ħażina. Għandu burdata ħażina, inbidlet il-burdata. Mela. Ejja ħanuru daqsxejn dawn orjom nodrijen. Urina lil Lupu Lupettu flimkien mal-kelma. Dawara, ekk. Man jgħat burdata ħażina, mela kien ibati bil-burdati da Lupu Lupettu filli kun burdata tajba u filli l-burdata tiegħu kienet tinbidel u tiġi waħda ħażina. Tajjeb, ejja ħanamlu hawnhekk. Ma nibdew nippustjawhom hawn wara. Jien imissu. Trid tidra żomm il-kalma. Qaltlu darba l-kokka, professoressa, għax se tistordina. Tant kien jgħaddi minn emozzjonijiet differenti u burdati differenti da Lupu Lupettu, il-kokka tgħidlu trid iżomm il-kalma għax se tistordina tvarja minn burdata l-oħra. Nitgħallem l-kalma? Għaliex? Staqsa Lupu Lupettu. X'taħsbu? Irrid jinbidel. Mhux wis, xi jisu jgħid għalfejn għandi ninbidel, mhux tajjeb kif jien inbiddel il-burdati kif joġobni. Biex tkun iktar seren, qallu Valentin. Iktar cool, kompla Giuseppi. Tinkwieta xejn, aħna ngħinuk. Għada nibdew bi ftit eżerċizzji li jgħinuk tikkalma. Se jagħmlu mela l-ħbib tiegħu? Jgħinu Lupu Lupettu jikkalma. Iva, ħajjgħinuh ftit biex jitgħallem jikkontrolla l-emozzjonijiet li jkun qiegħed iħoss. X'taħsbu li qed jagħmel hawnhekk? Jikkalma. Qed jagħmel ċertu eżerċizzji biex bekk ikun jista' jikkalma jisuhux. L-għada Lupu Lupettu marant sieħbu. Il-yoga perfetta biex tikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħek, qallu Giuseppi. Ħu nifsil ġewwa u żvojta moħħok minn kull ħsieb. Nippruvaw, nieħdu nifsil ġewwa u niżvojtaw moħħna minn kull ħsieb. Irnexxielna żvojtajna moħħna minn kull ħsieb, Intom irnexxielkom ukoll. Ejja ħankomplu. Giuseppi beda jurih il-pożizzjonijiet lotus, muntanja, pont u Lupu Lupettu jagħmel bħalu. Il-lami mhux faċli, imma xemm tad-daħq. Lupu Lupettu ma felaħx iżomm iktar bid-daħq. Il-yoga mhux tajba lik, neħfaħ Giuseppi. X'taħsbu Giuseppi, ħajjieħu paċenzja bih jew le? Le, mela Giuseppi qed iħossu bħalissa imxebba. Mela ejja ħanaraw daqsxejn. Orin Odrijan. Mela għandna Lupu Lupettu għalkemm aħna l-Giuseppi hawnhekk huwa mxebba, dawwara. Mela għandna di emozzjoni oħra imxebba. Mela Giuseppi mhux ħajjieħu iktar paċenzja b'Lupu Lupettu la dan qabad jitħaq waqt li qegħdin jagħmlu xi eżerċizzi tal-yoga. Ejja ħanamlu hawnhekk. Tajjeb.
mxebba u hemmhekk għandna l-istampa ta' Lupu Lupettu mxebba għalkemm f'dal-każ huwa Giuseppi li xeba jistenna illi Lupu Lupettu jikkoopera u jagħmel naqra yoga sura ta' nies miegħu. Għaw x'taħsbu li qed jagħmel? Jiġri? Qed jagħmel xi naqra eżerċizzju? Taħsbu li jgħin l-eżerċizzju biex tikkontrolla l-emozzjonijiet? Ħanaraw jekk hux ħajjgħinu lil Lupu Lupettu. Fredu kien barra qed jistenna lil Lupu Lupettu. M'hemmx aħjar mill-isport biex tirrilassa. Ħejjejt xi ħaġa speċjali apposta għalik, lest. U ħarab qisu rockets. Warajh, kien hemm Lupu Lupettu jiġri, għarqan, jitkaxkar. X'taħsbu, qed ilaħħaq ma' Fredu dan? Le. Jixtieq naħseb jagħmel bħal Fredu, imma Fredu iktar tajjeb fl-isport minn Lupu Lupettu qisu warawh. Fredu waqaf quddiem siġra enormi. Niltaqgħu hemm fuq. Qallu waqt li sparixxa qalb il-frijaj. Araw daqsxejn, Fredu kif tiela ħafif ħafif mas-siġra. Taħsbu li Lupu Lupettu ħajjitla bl-istess mod mas-siġra? Naħseb huwa naqra iktar batut minn Fredu, Fredu iktar ħafif. Ħanaraw imma, ħanaraw. X'taħsbu rnexxielu jitla' fuq is-siġra? Iva. U kif taħsbu li qed iħossu hemm fuq waqt li qiegħed fuq is-siġra? Imbezza. Imbeżza tgħid? Min xi qed jibża? Mill-loli. Mill-loli, hawn min jibża mill-loli hawn. Hawn min jibża però ta' mill-loli arawh qed iħares l-isfel u hekk jidher imbeżza ħanaqraw imma. Kif kien fil-quċċata, Lupu Lupettu ħares l-isfel u qalbu bdiet ħabbat sitta. Imsarnu niżlu f'saqajh. Fred, qed nibża li naqa', qallu. Mela, vera mbeżza qiegħed. Dik hija emozzjoni oħra, ejja ħanarawh daqsxejn ara. Ejja ħanarawh daqsxejn. Mela, għandna mbeżza. Dawara. U għandna hemmhekk il-Lupu Lupettu araw qed jolli idejh ma' rasu qed jibża ma jaf se jaqbad jagħmel, Issa li qiegħed fuq is-siġra qed iħossu ħafna mbeżza. Nispera li jirnexxielu jinżel minn hemmhekk jiena x'taħsbu? Ħajaqbes. Jaqbes minn hemm fuq? Ħajipprova. Jipprova, issa naraw daqsxejn, Odri jenna nersaq fil-naftit lura issa. Ħanamlu hawnhekk taħt ara. Nagħmlu hawn wara xulxin aħna. Sommi l-kalma, hawn jien miegħek, daqt ninżlu flimkien. Lupu Lupettu ħanifsil ġewwa u niżel jirtot. Irnexxielu jinżel, Iva. Għalmenu, ħanifsil ġewwa u niżel jirtot. Kien imbeżza imma almenu niżel minn hemm fuq ma baqax hemm. Irbaħt il-biża, għandek biex tkun kburi, qallu Fredu ferħan. Lupu Lupettu tbissem tal-ġen. Fredu kien kburi bih. X'jiġifieri, tkun kburi b'xi ħaġa. Happy. Tkun kuntent iva meta tkun kburi ifisser li inti tkun kuntent b'dak li inti kapaċi tagħmel. Tista' tkun ħaġa tajba u tista' tkun ħaġa ħażina, jekk tkun wisq kburi bik innifsek ma tantx ħaġa sabiħa, imma jekk inti dejjem tipprova tejjeb lilek innifsek, mela hemmhekk huwa tajjeb illi tkun kburi. U hawnhekk għandna oħra, ħanaraw daqsxejn. Araw ftit. Għandna l-Lupu Lupettu, qed iħossu kburi bih innifsu.
Jisu qed jintefa' hemmhekk għax qed iħossu kuntent li jirnexxielu jagħmel xi ħaġa u anke Fredu hawnhekk qed iħossu gburi irnexxielu jgħin lil Lupettu f'din il-ħaġa illi tela mas-siġra tela floli u mbagħad wara irnexxielu jerġa' jinżel. Tajjeb, ejja ħanamlu hawnhekk ukoll din. Għandna emozzjoni oħra mela qed iħossu gburi. Għadna fil-foresta barra hawnhekk jew? Le, fejn taħsbu li qegħdin? Ġewwa. Isnedin ximkien ġo xi kċina, hux? Ħanaraw ftit. Aj, ma xġuħ ġej. Ġiet tajba li Lippu l-ġgant stedinni għandu? Lippu u Lupetta kienu fil-kċina ikewsu fit-tqiq. Jidhru qed jieħdu gost flimkien. Beda jgħir Lupu Lupettu. X'beda jagħmel mela Lupu Lupettu hawnhekk? Beda jgħir. Mela flok kien kuntenta li l-rom qegħdin jieħdu gost flimkien fil-kċina. Dan beda jgħir. Mela hawnhekk araw għandna kard oħra li qiegħda turi li Lupu Lupettu jgħir għajjur orjinna ftit l-ewwel. Araw għandna l-kelma għajjur u hemmhekk araw ħajnej qegħdin iħarsu blejra minflok qed jifraħ, qed jieħu gost, jieħu pjaċir illi l-ħbib tiegħu qegħdin jkunu kuntenti flimkien, jagħmlu xi ħaġa flimkien, minflok qiegħed jgħir. Tajjeb. Qed nagħmlu l-macarons. Laqgħu Lippu. Biex iġġibhom tajbin, trid toqgħod b'sebgħinejn. U jrid ikollok ħafna paċenzja. Eżerċizzju tajjeb għalik dan ma taħsibx. U kif għalek, Lupetta nfaqat titħaq. Araw hawnhekk, Lupetta qiegħda titħaq. Iva, t-tnejn jitku kemm Lippu u kemm Lupetta. Imma Lupettu ma ċitħaq. Lupu Lupettu ma jitħaq għalfejn, Għax għajju. Qed jgħira lihom u apparti jekk laqtuh fil-laħam il-ħaj għax huma jafu li hu kien ibiddel il-burdata mill-ewwel f'ħakkatajn. Allura, x'inqallu li dal-eżerċizzju jotta lih biex jgħinu jirrilassaw, jgħinu jikkalmaw jżomm il-paċenzja. Bdew jitku dawn għax kienet battuta diretta għal Lupu Lupettu. Wow, x'qed naraw hawnhekk. Rabbja. Jidher arawh. Ġej il-fuq jidher li jisu qed jgħajjat ukoll. X'taħsbu ma' min qed jirrabja hawnhekk? Ma' Lippu Lupetta tajt. Lupu Lupettu telawlu, beda jihmar u jissabbat saqajh mal-art u jgħajjat brabja. Oqgħodu itkubija, ma jinteressanix, ma rridx nagħmel pasti idioti ma idioti bħalkom. Ma min qed jirrabja mela? Ma kulħadd f'dal każ qed jirrabja. Araw daqsxejn qed jirrabja ma' Lupetta u ma' Lippu għaliex dawn bdew jitkubih, beda jirrabja magħhom. Ir-rabja wkoll hija emozzjoni oħra. Araw daqsxejn. Għandna li Lupu Lupettu qiegħed jirrabja u rina l-istampa Adrian, neħi ftit subajk. Wara ftit. Stenna Ġuljalin, stenna. Araw bħal-istampa li għandna fil-ktieb jirrabja jolli jdejh u jgħajjat, irrabjat għandna emozzjoni oħra hemmhekk, irrabjat. Tajjeb tista' tagħmililna wara l-oħra ta'? X'qed jagħtik? Staqsitu Lupetta skantata. Imma Lupu Lupettu kien ġatela igerger u jissabbat saqajh.
Taħsbu li għamel tajjeb Lupu Lupettu? Le, ux qabatu tela isabbat saqajh. Minflok ba' emmek jieħu gost magħhom isajjar, ir-rabja u tela lem. Ma tantx hija emozzjoni sabiħa ir-rabja. Arawh tela jissuppervja. Għandna karattru ieħor hawnhekk, ħanaraw daqsxejn din min. Bil-mod il-mod, Lupu Lupettu beda jnaqqas il-pass sa ma spiċċa jimxi qisu nemlu. Kif beda jimxi mela? Mela beda jaġġel jew le? Le, bil-mod ħafna, mela ħareġ ir-rabjat. Immissa bil-mod il-mod beda jnaqqas, x'taħsbu? Ħajjibqa' arrabjat? Le, tinaqqas mir-rabja wkoll, Kellu qalbu maqsuma u madwaru sar kullu mkien gris. Qabżitlu dema u hawnhekk arawh. Għandu dema ħirġa minn għajnejh. Lupetta tiegħi mhux se tħobbni aktar għax jien jitilgħu li malajr. Imma kemm jien stupidu. Uff, kemm għandi dwejjaq. Kif qed iħossu hawnhekk Lupu Lupettu? Mdejjaq, dik hija wkoll emozzjoni, id-dwejjaq. Ejja ħanarawha ftit. Ejna ftit Ġulja lin inti. Żomm il-kelma inti fil-każ. Naraw hemmhekk araw mdejjaq. Żomma dritta. Tajjeb, arawh, jgħat imdejjaq. Għaliex irrealizza li kien stupidu, kellu reazzjoni ħażina u nduna li kellu din ir-reazzjoni ħażina. Tajjeb, ħanamluha fejk mal-art ukoll. X'ġralu s-super ħabib tiegħi? Kienet is-Sinjorina Yeti. Mela min rah imdejjaq hekk? Yeti. Is-Sinjorina Yeti, x'taħsbu ħatkun tixtieq tgħinu? Iva ħatkun tixtieq tgħinu s-Sinjorina Yeti għaliex dan huwa s-super ħabib tagħha. Lupu Lupettu irrakkontala x'ġara bidmuh f'għajnejh. Hawnhekk ukoll mela x'qiegħed jagħmel Lupu Lupettu? Qed jibki, mela hemmhekk qegħdin narawh imbikkem. Ħanagħmel hawnhekk tajjina mal-ewwel, Ħażomma inti ftit. Araw għandu dema ħirġa minn għajnejh qiegħed imbikkem mela tant kien imdejjaq l-emozzjoni tad-dwejjaq li waslitu illi jibda jibki qiegħed imbikkem. Bidwejja illi għandu għax irrealizza li vera kien stupidu u li kellu reazzjoni xejn tajba. Tajjeb, nistgħu npoġġuha ta? Ejja ħanaraw daqsxejn x'għamlet is-Sinjorina Yeti. Għanqitu waħda kbira u qaltlu. Dak li ġara, issa nippruvaw nirranġaw ix-xenata li għamilt. Muru skuża ruħek ma Lupu Lupetta u tara kif tħossok aħjar. Mela x'parir tagħtu s-Sinjorina Yeti? Jiskuża ruħu, jgħid skużawni lil Lupu u lil Lupetta. Taħsbu li sejjer jiskuża ruħu? U jekk Lupetta ma taħfirlix? Għalila inkwetat. Jekk ma tippruvax mhux se tkun taf qaltlu. Isa, mexxi. Qiegħda tagħmillu l-kuraġġ mela s-Sinjorina Yeti biex ibiddel is-sitwazzjoni. Iva, għamlitlu l-kuraġġ u qantlu li jekk ma jippruvax jagħmel xi ħaġa biex itejjeb is-sitwazzjoni, qatt mhu se jkun jaf. Nkomplu naraw daqsxejn.
Mar taħseb? Mar jipprova jiskuża ruħu. Iva. Kisu, reġajja ġodara hawnhekk, ħanaraw ix id-dar tal-Lupu tal-Lupetta. Lupu Lupettu, kollu mistħija, ħabbat fuq il-bib tal-Lupu l-ġgant. Nixtieq nitlob skuża, ma kontx nafx qed ngħid u dak li qed ma kienx sabiħ. Kif ħassu Lupu Lupettu fil-bidu meta mar jitlob skuża? Beda jħossu jistħi, Għax ovvjament ma kien għamel xi ħaġa li ma tantx kienet sabiħa, allura bekk beda jħossu mistħi. Arawh qed iżomm idejh hemmhekk għax qiegħed jistħi. Da wara ftit. Tajjeb. Għamilha mal-art. Taħsbu li se jaħfrulu Lupu Lupetta? Iwa. Ħanaraw. Naħfrulek, qaltlu Lupetta. Lupettu u Lupetta ħarsu lejn xulxin bħarsa ta' mħabba. L-imħabba, qal Lupu meraviljat. Għaliex forsi għal dawk li qatt ma qraw l-istejjer tal-Lupettu jafu illi Lupetta hija il-maħbuba tal-Lupettu, Mela hawnhekk hawn daqsxejn romantiċiżmu qed iħossuhom jinħabbu dawn it-tnejn, Lupettu u Lupetta. Mela Adrian u Julialin oruna daqsxejn. Ejna ftit. Ħalliha ħatejnek. Tajjeb, araw ħadd jagħmlilna l-qalb hemmhekk bidejh għax hija iħossu romantiku. Eżatt, bidejh hija jifforma l-qalb għaliex huwa fil-verità iħobba lil Lupetta u iktar ma xtaqx illi iweġġaħħa jew li jirrabja magħha. Mela hawnhekk qed iħoss l-emozzjoni tar-romantiċiżmu qed iħossu romantiku. Il-macarons lesti ħbieb, poġġu! Lupu Lupettu beda jċab. Ħassu ħafif. Kif qed iħossu issa Lupettu? ħafif. Mela għadu jħossu rrabjat? Le. Għadu jħossu mistħi? Le. Issa qed iħossu kuntent. Araw daqsxejn tija lil Julialin issa. Issa qed iħossu kuntent. Issa, flimkien. Araw x'naqatat bissima għandu, issa li qed iħossu ħafif għaliex talab skuża, il-ħbib tiegħu aċċettaw l-iskuża tiegħu u qed iħossu vera kuntent u d-bissima ta' fuq wiċċu qed turina kemm huwa kuntent. U kellu l-ġuħ ukoll. Mela bekk issa jista' jiekol iktar bil-qalb issa illi qed iħossu daqshekk kuntent. L-għada, Lupu Lupettu kellu jiltaqa' ma' Valentin. X'kien ippreparalu? Malli wasal fi pjanura mdaqsa. Lupu Lupettu baqa' skantat. Din emozzjoni oħra li tkun skantat. X'emozzjoni hi din? Sorpriż, qed iħossu sorpriż araw daqsxejn. Għandu ħalqu miftuħ. Hawnhekk għandi bżonn lajnuna ta' tnejn però. Adrian, żomm din ukoll. Araw daqsxejn. Mela, urina l-kelma, Adrian, urijilna. Mela, arawh, qiegħed bħalqu miftuħ hemmhekk għax qiegħed sorpriż xi ħaġa li ma kienx qed jistenna. X'taħsbu però illi din hija sorpriża sabiħa jew sorpriża tant li inħasad biha? Inħasad fil-ħażin imma jew fit-tajjeb. Fit-tajjeb, mela hemmhekk dik l-espressjoni ta' wiċċu nistgħu nużaw żewġ affarijiet nistgħu ngħidu li kien sorpriż għax kienet xi ħaġa illi ma kienx qiegħed jistenna. Però kieku tkun xi ħaġa li ma tkunx daqshekk sabiħa, nistgħu ngħidu li inħasad meta xi ħaġa ma tkunx qed tistennija. Tajjeb, mela jiena hemmhekk għamilthom it-tnejn.
Tajjeb, sorpriż, però hawnhekk xi ħaġa pożittiva mela ma kienx maħsud b'mod negattiv. Infatti, ir-raġuni hija li għaliex qudiemu kien hemm dar gustuża immens. Bnejta l-bieraħ, Qallu Valentin. issa fidejk biex timmaġina d-dar tiegħek. Ara x'tista' tagħmel biex tħossok tajjeb. Valentin kellu din l-idea, Għamillu dar u issa ħajħalli fidejn Lupu Lupettu biex ikun jista' ikompli jiddekora u jlestija u. X'taħsbu li se jagħmel Lupu Lupettu għal din l-opportunità li taħlu Valentin issa? Ħajoqgħod jaħseb ftit, ħajkun ftit ħallimi ngħidu, ftit ħallimi ħajkun qiegħed joħlom kif jixtieq jagħmel din id-dar. U ħajkun qiegħed joħlom waqt li hija trieqet, jew ħajkun qiegħed joħlom waqt li hija timqajjem. Qiegħed imqajjem, meta jkun mitluf fil-ħsibijiet tiegħu qiegħed ħallimi nistgħu ngħidu. Mitlu fil-pjanijiet ta' moħħu bħalissa biex ikun jista' id-dar jagħmilha kif jixtiequ. Hija ħankomplu ma' ġembek Adrian. X'taħsbu? Kellu idejat jew le? Beda jirranġa fid-dar. Kellu xi idejat tarawh, prova jagħmel xi ħaġa. Lupu Lupettu kien eċitat iktar minn qatt qabel. Telaq jiġri lejn il-foresta u beda jġib it-skuk u l-frijaj. Ftit bdiet timbet dar stramba mill-art. Kellu ħafna ħolm ta' kif xtaqa li tkun id-dar tiegħu. U bekk, waqt li kien qiegħed jibniha, kienet iħossu ħafna eċitat, kellu ħafna idejat ta' kif xtaq li tkun id-dar tiegħu. Araw hemmhekk l-espressjoni ta' wiċċu, eċitat minħabba dawn il-ħafna pjanijiet li kellu ta' kif seta' jagħmel din id-dar. Fadalli biss il-bib u tkun lesta. Għal wara nofsinhar jibni. Ħaditlu l-ħin id-dar kellu x-xogħol fiha. U l-aħħar ħaġa poġġa l-bib imma mbagħad ma setax jiftħu. Mar jimbozza u bum! Waqgħet nofs id-dar. Int għamilt kollox bl-għaġla, qallu Valentin. F'daqqa waħda Lupu Lupettu beda jeħmar u jissabbat sieq u. X'naħsbu? X'emozzjoni ħajerġa' jkollu hawnhekk Lupu Lupettu? Kalma. X'taħsbu qed isabbat saqajh u jeħmar? Ja. Ħajerġa' jirrabja jisu, ħajerġa' jkollu din l-emozzjoni tar-rabja għax fl-aħħar mill-aħħar din id-dar kienet marret kif ħolom u kienet waqgħet nofsa x'ħinala il-bib u hekk l-emozzjoni tar-rabja kienet se terġa' toħroġ. X'taħsbu imma? Ħajkun tgħallem xi ħaġa, ħajkun irrabjat? Le, ħanaraw daqsxejn mela. U x'ħajkun tgħallem xi ħaġa? Nifs kbir il-ġewwa, għamel żewġ pożizzjonijiet tal-yoga, ikkalma u reġa' ntefa' jaħdem. Kienet ħadmet mela il-yoga illi għalmu Giuseppi. Iva, għax issa dar għalija, dar għal xi pożizzjonijiet minn tal-yoga illi kien tgħallem flimkien ma' Giuseppi u bekk issa x'emozzjoni qed iħoss. Issa huwa kalmu rienna Ġulja Lin. Qed iħossu kalma raw daqsxejn qed jagħmel pożizzjoni minn tal-yoga biex bekk ikun jista' jirrilassa u jerġa' jikkalma. Reġa' ntefa' jaħdem issa mhux brabja,
imma issa qiegħed kalm, jaħdem b'mod kalm. Meta lesta, Lupettu ħassu sodisfatt. Ej! Għajjat lil sħabu. Lest jien! Illa mhix dardin tal-ġen. Qallu Valentin. Rnexxielek tagħmilha mingħajr ħafna nervi. Komplit il-kokka professoressa. Bravo Lupu Lupettu. Qed jifirħulu lil Lupu Lupettu għal żewġ raġunijiet għalfejn qed jifirħulu. Qed jifirħulu tal-li rnexxielu jlesti id-dar u ġid-dar sabiħa, Però qed jifirħulu għal ħaġa oħra. X'kien tgħallem? Tgħallem biex ma jagħmilx id-dar irrabjat. Ekku tgħallem jikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħu. Kien qiegħed iktar kalm u peress li kien iktar kalm ir-riżultat issa ħareġ ħafna aħjar. Biex niċċelebraw, nixtieq nistedinkom tiklu xi ħaġa miegħi. Idħlu. X'għamel mela Lupu Lupettu? Stedinhom? Ħalli jekku xi ħaġa miegħek. Stedinhom jidħlu ħalli bekk huma jkunu jistgħu jaqsmu din id-dar sabiħa li kien għadu kif lesta miegħu. Arawhom, Fej qegħdin hemmhekk taħsbu? Id-dar il-ġdida li kien għadu kemm bena Lupu Lupettu, kollha din hemmhekk. Min ġewwa wkoll kienet sabiħa. Imma sħabu kellhom jitreknu għax bdiet niżla x-xita. Iftħu l-umbrelel, ordna Lupu Lupettu. U f'daqqa waħda id-dar saret qisha għaw salla kbira. Kemm emozzjonijiet! Beda jċabċab Valentin. Għażis Lupu Lupettu, int jirnexxielek turina il-kuluri kollha u meta nkunu miegħek nieħdu gost iktar. Viva s-super ħabib tagħna Lupu Lupettu! Għajtet il-kokka professoressa. X'taħsbu kuntenti bih il-ħbib tiegħu? Iva. Kulħadd kuntent arawh kulħadd bit-bissima fuq fommu, Kulħadd mistieden fid-dar sabiħa l-ġdida tiegħu u issa kollha jinsabu kuntenti bih għax irnexxielu jikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħu. U bekk aħna ġejna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. Hawn wara kif qegħdin taraw bħalma konna qegħdin nilagħbu aħna b'dawn il-cards. Qegħdin hawnhekk fuq wara ta' dan il-ktieb. L-emozzjonijiet kollha li Lupu Lupettu għadda minnhom u anke quddiem iva hawnhekk ukoll kellna minnhom tajjeb ukoll kellna minnhom. Issa aħna ħanilagħbu logħba żgħira u nistidinkom lilkom ukoll tilagħbu magħna. Aħna ħanagħmlu daqsxejn espressjonijiet differenti bl-uċuħ tagħna din id-darba tajjeb. Nispera li ċertu emozzjonijiet ma taddux minnhom għax ċertu emozzjonijiet ma tantx huma sbieħ, imma hawnhekk aħna kemm nagħmlu daqsxejn uċuħ differenti biex nuru l-emozzjonijiet differenti tagħna. Tajjeb, mela, ħanibda daqsxejn ta' jiena ħanażel. Għamluli wiċċ imdejjaq. Għamluli wiċċ imdejjaq ħanara kif tkunu mdejqin. Mdejqin imsiken arhom ġralhom xi ħaġa qishom. Mela hemmhekk għandna wiċċ imdejjaq imdejqin. Tajjeb. Ħanażel oħra jiena. Ħanażel din. Għamluli wiċċ kburi, għamiltu xi ħaġa tajba u qegħdin tħossukom kuntenti b'dak li għamiltu kburin, b'dak li għamiltu. Tajjeb, kburin, kuntenti u kburin. Tajjeb. Ħanażel oħra. Ħanażel din jiena. Romantiku.
kif beda jħossu Lupu Lupettu meta l-affarijiet ma' Lupetta kienu reġgħu tranġaw, tagħmlulna l-qalb intom bħalma għamlilna hu. Tajjeb ferm. Romantiċi. Tajjeb. Ħanagħmel hawnhekk jiena. Ħanagħmel oħra. Irrabjati hawnhekk Lupu Lupettu qed jolli jdejh jiftaħ ħalqu għax qed jirrabja forsi qed jgħajjat ukoll, Araw daqsxejn, irrabjati. Tagħmlu bħalna intom ukoll, nispera li din emozzjoni ma tantx ikollna bħala, nisperaw. Għax ma tantx hija emozzjoni sabiħa. Ħanażel oħra jien. Kuntent, araw daqsxejn, kuntenti, ferħanin. Għandna tbissima issa fuq wiċċna. Għax is-sedin kuntenti, sereni, m'għandniex inkwiet fuq moħħna. Tajjeb. Kuntent. Ħanażel oħra. Imbikkem. Imbikmin. Mela tant kien imdejjaq Lupu Lupettu li saħansitra ħassu imbikkem beda jibki. Di xi ħaġa oħra li nispera illi ma tantx ikollna minna li tkun imbikkem, speċjalment għax tkun diżappuntat jew imdejjaq. Għandna oħra hawnhekk ħażil din jiena mistħi. Xi ħadd li jkun qed jistħi kif ħanistħu, Ma tantx inkunu rridu nidhru meta nkunu qegħdin mistħijin. Naħbu wiċċna jisna hux. Tajjeb. Mistħi. ħanażel din issa. Jimbeżza. Qegħdin tibżaw, kif tibżaw intom, kif tibżaw Adrien? Rajt xi ħaġa tal-biża pereżempju, Għatattilu id-dnej inti, qed tagħmillu jdejh ma' rasu lil Lupu Lupettu Adrien għax qed jibża. X'ra tgħid biex qed jibża daqshekk, x'ra? Jibża minn xi ħaġa, jibża minn xi ħaġa, tajjeb imbeżza. ħanażel taħdejja l-ewwel. Ajjur, edna ma tantx hija emozzjoni sabiħa din li tgħid minflok tieħu gost bil-ġid ta' ħadd ieħor tkun tixtieqlu l-ħsara għal dak li jkun. Meta tgħid. Araw, Ġulja Lynn qed tagħmlilna dik l-espressjoni. Ma tantx tkun espressjoni sabiħa tal-ejra, tajjeb. Imxebba. Aħna ġieli nużawha l-ikel ukoll meta nkunu xebgħana nieklu, imma f'dal każ qisu mxebba mdejjaq ma jridx iktar, pereżempju tkun għamil xi ġurnata tara t-televiżjoni u fl-aħħar tal-ġurnata tkun imxebba mdejjaq minn dak it-televiżjoni kollu li tkun rajt, imxebba ma tridx taf iżjed biha l-ħaġa. Mela. Għaniħu taw fuq ukoll issa. Burdata ħażina. Hawn min ikollu burdata ħażina, jew inkella hawn min ikun filli jkollu burdata tajba u filli jkollu burdata ħażina, jbiddel ħafna il-burdati, Burdata ħażina. Ma tantx hija xi ħaġa sabiħa wkoll lanqas burdata ħażina. Issa hawnhekk kara jiena kelli tnejn għall-istess stampa. Ħanibdew b'din, surpriż meta xi ħadd itikom xi ħaġa sabiħa, sorpriża sabiħa, Pereżempju, xi festin li ma kontux tafu bih, Tidħlu u ssibu lil ħadd ieħor jifraħ magħkom. Surpriż. Min-naħa l-oħra tista' tkun maħsud. Tieħu xi qata pereżempju, kif se nagħmlu xi ħata? Xi
xi ħadd maħsud qed jieħu qata, xi ħaġa li ma kienx qed jistenna. Tajjeb. Mela, x'fadlilna hemmhekk? Ħalliemi. Ħalliemi qed noħolmu, però fl-istess ħin maħniex reqdin, qegħdin noħolmu matul il-ġurnata nistgħu ngħidu. Ħalliemi. Imma mhux reqdin fil-veru sens tal-kelma hawnhekk, Adrien. Qiegħed joħlom imqajjem, għandu ħafna idejat, ħafna ħsibijiet għaddejjin minn moħħu. Mela. Eċitat, xi ħadd pereżempju jkun sejjer l-ewwel ġurnata l-iskola u jinsab eċitat, għax ma jafx ġej għalih, kuntent fl-istess ħin, eċitat. Hawnhekk Lupu Lupettu waraw xi tbissima kbira għandu fuq fommu. U l-aħħar waħda li għandna hija kalm. Nara kif ħatkunu kalmi. U Ġulja l-inna hemmhekk qed tagħmlilna pożizzjoni minn tal-yoga biex tagħmlilna bħalma kien qed jagħmel Lupu Lupettu, qed jurturina kalm. Issa jekk tħarsu tajjeb hawnhekk mal-art jiena minflok għamilthom taħt xulxin kif kont qed nagħmel l-ewwel. Jiena hawnhekk samthom ftit. Ma naħa minnhom għandi iżjed kliem ishom in-naħa l-oħra. Għalfejn taħsbu li jiena issa samthom f'żewġ ringieli. Ħanħarsu daqsxejn lejn l-ewwel kolonna ta' dik in-naħa. Hemmhekk għandi kalm, eċitat, ħalliemi, sorpriż, stenna ħanaqrom kollha Ġulja li nistajdi sorpriż, romantiku, kburi, kuntent, x'inhuma dawk l-affarijiet? Burdata sabiħa, burdata tajba. Huma affarijiet iktar pożittivi dawk it-tip ta' emozzjonijiet, huma affarijiet tajbin nistgħu ngħidu. Mhux dejjem, pereżempju jien naf, ħalliemi mhux dejjem ikunu emozzjoni tajba jekk qegħdin l-iskola suppost qegħdin attenti, tajjeb, imma nistgħu ngħidu illi hemmhekk għandna emozzjonijiet pożittivi. Il-din in-naħa ħanerġa' naqrahom issa ta' din in-naħa. Għandna maħsud, burdata ħażina, imxebba, għajjur, imbeżza, mistħi, imdejjaq, irrabjat, imbikkem. Burdata ħażina. Mela daw huma emozzjonijiet sbieħ jew mhux daqstant sbieħ? Mhux daqstant sbieħ, Li ma taħsbu li nistgħu ngħidu illi hija l-iktar emozzjoni kera minn dawn, Li ma taħsbu? Irrabjat u burdata ħażina. Irrabjat, naħseb vera dik hija waħda mill-iktar emozzjonijiet korroħ anke ħajjur hawnhekk. Lejra wkoll mis-sabiħa mela nistgħu ngħidu li l-art tnejn ma ta' din in-naħa huma lejra u r-rabja. Mela, mill-lim emozzjonijiet l-aħjar li l-iktar li jkollna? Miżbieħ jew mill-korroħ? Misbieħ. Sintendi jux għandna nagħmlu kemm nistgħu biex inkunu kalmi, kuntenti, huma l-iżjed emozzjonijiet illi jkun sabiħ illi kieku ikollna. Tajjeb tfal, naf li dawn ma tantx kienu forsi kliem faċli, però tajjeb ukoll li kultant naħsbu ftit fuq emozzjonijiet differenti li aħna lkoll ngħaddu minnhom. Nfakkarkom li dawn l-istejjer huma miġjuba lilkom mill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u kif ukoll mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Aħna ħadna gost magħkom, nispera li intom ukoll ħadtu gost u nispera li darb'oħra terġgħu tkunu magħna. Aħna ħanalqu bħalma nagħlqu dejjem. 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħa ġew, nisimgħu soli oħra, saħħa